L-epilessija, kondizzjoni medika li llum il-ġurnata taffettu iktar minn 4,000 persuna minn Malta u Għawdex. Kondizzjoni li wkoll qed tħalli impatt negattiv fuq l-esperjenza soċjali ta' kull persuna li jibati biha. Dan kien kliem tal-professur Janet Mifsud f'konferenza mtella mill-Assoċjazzjoni tal-Epilessija fiħdan il-Karitas u l-Università ta' Malta. Bilan li toħloq kuxjenza fuq il-kondizzjoni u l-stigma madwara. Aw stigma kbira kemm fl-iskejjes fortunatament tal-lavori aħna bħala dan naħdmu ħafna, mmorru fl-iskul skola li tistaqsina gratis, jiġifieri ma niċċarġjawx flus u nagħtu għarfien fuq-kondizzjoni kif ukoll fejn jiġed fuq il-post tax-xogħol. Mowa News tkellem ukoll parteċipant li minħabba l-istigma li tiġi ma' din il-kundizzjoni għażel li jibqa' anonimu. Jiena meta tagħtni l-epilepsi. Ġejt wara ftit ġejt noqgħod minn fuq ix-xogħol li hija waħda mill-iktar diskriminazzjoni li ġejt tiffaċċja biha. Però li bniedem imbagħad joqgħod jgħidlek għax inti għandek tal-qamar dik l-ħaġa li dejjani hemm. Xejn ma dejjani raġ il-pinnol jew xejn li għandi isma' imma kera li bniedem jgħidlek inti għandek tal-qamar. Hija ħaġa jibsa' ħafna. M'għandux għalfejn wieħed jaqta' qalbu li għax jiena ngħix ħajja normali. Ġifieri kkontrollat totalment. Matul il-konferenza ġew diskussi wkoll diversi proġetti u inizjattivi sabiex jgħinu nies li għandhom din il-kondizzjoni. Għandna wkoll proġett tal-Unjoni Ewropea, Erasmus Plus, jismu EpiPicto, fejn fih qed nagħmlu qisu ktieb ukoll b'ħafna ritratti mal dawk il-persuni li forsu ħossu aktar diffiċli biex jikkomunikaw kif jħossu. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm il-Ministru Michael Falzon li faħħar il-proposti mnesqa matul din il-konferenza sabiex dawk bl-epilessija jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar.